Iktar oppożizzjoni għall-iżvilupp ta' università li l-Gvern qed jipproponi fard barra miż-żona tal-iżvilupp fl-inħawi ta' Żonqor f'Marsa Skala. U dan hekk kif is-sibt filgħodu twaqqaf front ħarsien ODZ bilan li jaqgħad flimkien l-ilħna ta' dawk kollha li jopponu dan l-iżvilupp. F'konferenza tal-ħabarijiet fit-tħul tal-Belt Valletta, l-spokesperson tal-Front, Michael Briguglio, qal li l-iskop ta' dan il-moviment huwa wieħed ambjentali li lin mill-partiġjanizmu. Aħna konfidenti li b'din dan il-front daqshekk wiesa, din lajta daqshekk popolari, aħna flimkien nistgħu verament ikonna Malta tagħna lkoll u nistgħu verament neqirdu din il-proposta ta' żvilupp illi titteqret iż-Żonqor. Il-front qed jappella lil kull NGO jew għaqda minn kwalunkwe settur biex tingħaqad miegħu f'appell wieħed kontra dan l-iżvilupp propost mill-Gvern. Jien naħseb illi l-ambjent mhijiex waħda mill-prijoritajiet ta' dan il-Gvern, però il-Gvern għadu fiċ-ċans illi jagħmel priorità mill-ambjent. Jekk il-Gvern jirtira il-proposta ta' żvilupp erriedi fiż-Żonqor jew fuq art oħra UDZ, il-Gvern ikun qed jagħti messaġġ li qed jisma' mis-soċjetà ċivili. Sean Gregg, spokesperson ieħor tal-Front, spjega l-ħidma li dan il-front se jkun qed iwettaq. Il-qirda taż-żoni ODZ qed issir, kienet qed issir, ħatibqa' ssir u jekk ma kien se jkun hemm l-ebda forma ta' reżistenza u reżistenza ġejja miċ-ċittadini Maltin li huma kkonċernati dwar il-qirda sfrenata li għaddejja. Ma dan il-front issieħbu wkoll id-deputati tal-Gvern Laburista l-eks Ministru Godfrey Farrugia u Marlene Farrugia. Qatt daqsissa kemm inni niftakar maw il-bżonn illi inħarsu dawn iż-żoni tal-beraħ, żoni li mhux suppost jiġu żviluppati. Din hija kwistjoni nazzjonali. Ejja inħallu l-partiġjanizmu warajna. Dal-pajjiż ma jiflaħx iktar illi aħna minħabba l-partiġjanizmu tagħna ma nurux leħinna bħala poplu ma' qut wieħed fuq issues ta' tant sustanza ta' tant importanza. Tkellimna wkoll ma' xi residenti ta' Marsa Skala. Hemmhekk jiena mmur nimxi hemmhekk insib peace of mind jiena wara ġimgħa stressanti noħroġ minn Whittle Line biex noħroġ mill-fgura u hekk. Intom kważi 3 kwarti bil-karozza. Pratikament qegħdin iġġaluha tidher isu in-nisa Marsa Skala, kulħadd in for it. Everybody is in for this university, etc. Fil-verità residenti mhumiex. Dak li huma favorija ovvjament huma dak in-nies li ovvjament fl-immedjat huma ħajgwadanjaw qed nitkellmu fuq restaurant, nitkellmu fuq bars. Jien ovvjament nieħu pjaċir ukoll immur hemmhekk u diġà kif inhu Marsa Skala mballa ta' seġerat, hija roqa art ta' arja. Wieħed jista' jissieħeb f'dan il-front billi jżur il-paġna fuq Facebook Front Ħarsien ODZ.